Il-Fondazzjoni Patrimonju Siġġiewi ġiet imwaffqa madwar 20 sena ilu. L-iskop ta' din il-fondazzjoni huwa li jieħu ħsieb li jippromuovi il-patrimonju kulturali tas-Siġġiewi. B'mod partikolari dak kollu li għandu x'jaqsam mal-parroċċa ta' dan l-istess raħal. Il-Fondazzjoni ħadmet biex tirrestawra il-pittura li nsibu fil-Knisja Parrokjali tas-Siġġiewi. Dan ix-xogħol ilu maqdej issa madwar 10 snin. Il-Fondazzjoni ħasset ukoll li nieħdu ħsieb li nikkultivaw il-patrimonju intangibbli. Għalhekk f'dan l-aħħar sena ħdimna sabiex nikkultivaw u naraw xi mużika antika relatata mal-parroċċa tas-Siġġiewi. U dawn instabu fil-Katedral tal-Imdina u fil-Katedral tar-Raba ta' Għawdex. Wara l-istudju li sar u ġew traskritti b'mod professjonali biex jindaqqu għażminijiet tal-lum, dawn il-biċċiet ta' mużika ġew rekordjati sabiex daw jibqgħu preservati għal ġenerazzjonijiet tal-futur.